Professjonisti mediċi li jaħdmu fl-Isptar Monte Carmeli jistgħu joddu b'waħda meta pazjent sar aggressiv u ħebba lihom u saħansitra faqa' bib ta' uffiċċju b'tant saħħa li kisser ukoll biċċiet mill-ħajt. Fortunatament il-professjonalità u l-ħila tal-professjonisti mediċi waslet biex il-pazjent ikkalmawh huma stess mingħajr konsegwenzi la fuqhom u lanqas fuq is-saħħa tal-pazjent stess. Dan il-każ isegwi dak ta' ftit ilu fejn pazjent ieħor qala tieqa ta' kamra tal-banju u ħarab mill-isptar. Sfortunatament wara jumejn ta' tfittxija iż-żagħżugħ instab mejjed. Persuni li tkellmu magħna fl-aħħar jiem esprimew dispjaċir għas-sitwazzjoni f'dan l-isptar. Mhux biss partijiet mill-isptar jinsabu f'qada gravi, iżda l-isptar għandu nuqqasijiet serji ta' sigurtà tant li fis-swari fejn jgħixu jingħataw il-kura dawn il-pazjenti lanqas biss issib uffiċjal tas-sigurtà l-ħin kollu. F'dan l-isptar lanqas biss hemm uffiċjali tas-sigurtà biżżejjed biex ikun hemm uffiċjal f'kull sala minkejja l-vulnerabilità ta' dawn il-pazjenti. F'dan il-każ ta' aggressjoni kellhom ikunu l-professjonisti mediċi li jikkontrollaw lill-pazjent għaliex ma laħaq wasal ħadd mill-istaff tas-sigurtà.